It-Times gidbet lill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg dwar dak li kien qed jirrepeti fl-ħarjem dwar kif irid li s-settur turistiku Malti isir bħal dak ta' Ibiza. Dan hekk kif skont Borg l-awtoritajiet fuq Gżira Spanjola irnexxielhom jaqtaw nofs it-turisti li kienu jmorru hemm partikolarment għal parties li magħrufa għalihom u rdupjaw l-infiq tal-barranin. Iżda kif sab fact checker ieħor tat-Times il-kap nazzjonalista ma ġabx waħda sew laqqas hawn. Fil-ħarġa tagħha ta' tnejn it-Times qalet li Ibiza għandha sfidi ta' ammont esaġerat ta' turisti avolja s-sena l-oħra kien hemm tnaqqis insinifikanti f'dawk li sarwa. Il-fact checker ukoll giddeb lil Alex Borg meta qal l-infiq mit-turisti irdoppja fl-aħħar snin. Dan hekk kif skont statistika uffiċjali li ġiet ikkwotata mit-Times fl-2019 it-turiżmu ikkontribwixxa 3 biljun euro fl-ekonomija ta' Ibiza u s-sena l-oħra il-kontribut kien ta' ftit inqas minn 4 biljun euro. Ferm inqas mid-doppju li semma il-kap nazzjonalista. Dwar dak li kien qed jgħid Alex Borg u Ibiza ukoll ġibet l-attenzjoni tal-Prim Ministru Roberta Bela fl-attività tiegħu il-ħadd filgħodu fejn ħareġ l-ipokrezija fid-diskors tal-kap nazzjonalista. Taf kemm imorru turisti għal kull persuna li toqgħod hemmhekk 25 turist għal kull persuna li tgħix hemmhekk. Xi fisser jiġifieri kif qalilnu kellna nagħmlu bħalu. Li f'pajjiżna jkollhom jiġu 14 il-miljun turista.